Aħna tħallna l-laqa b'intenzjonijiet kollha biex naraw x'inhu ma l-proposti tal-Air Malta u l-Air Malta ma ġietx bl-ebda proposta. Kull ma ġiet ġew jgħidulna li għandhom bżonn iktar żmien li l-business plan qiegħed għand il-Gvern u qegħdin jistennew id-deċiżjoni tal-Gvern. Allura sadattant ma jridu joffru xejn u ma jipproponu xejn. Tlabnihom garantiji ta' xogħol u kif ukoll tan-numru tal-ħaddiema li ma jkunx hemm xi ħadd li jispiċċa bla xogħol jew nkellek ma jinaqsunna l-kondizzjonijiet għax da faċli tgħid ħadd ma jitlef xogħlu però mbagħad tibdillu l-conditions jew tagħmillu ħajtu mhux daqshekk tajba u ma tawniex l-ebda garantiji. Laqas biss tkellimna fuq il-ftehim kollettiv, ma jridu jitkellmu xejn. Aħna minn issa l-qudiem qegħdin nistennew id-deċiżjoni ta' l-imħallef. Aħna ħadna il-pajjiż tal-imħallef biex nerġgħu nintaqgħu mal-Air Malta. Sibna li issa minħabba li l-imħallef ordna li nerġgħu nintaqgħu huma ħejġu ġodda, però fil-fatt ma ġewux xejn bil-proposti. Kull ma ġew li jridu iktar żmien. L-istess diskors li għamlu l-aħħar laqa. Ġifieri ta' qabel morna l-qorti. Sena tagħna l-qorti għandna l-avukati li qegħdin jiddefendu d-dritt tal-assoċjazzjoni u tal-unions li skont jistgħu jieħdu azzjoni skont il-liġi.